Fir-raba' ħadd tar-Randan se nisimgħu biċċa u silta oħra mill-Vanġelu ta' San Ġwan, ir-raba' Vanġelu. Il-kuntest huwa dialogu li Ġesu jagħmel ma' wieħed mill-kapijiet mill-kbarat tal-Lut li kien jismu Nikodemu li mar ikellem il-Ġesu bil-lejl. Dan ġie għand Ġesu bil-lejl u qallu: Rabbi, aħna nafu li inti mgħallem mibgħut minn Alla. U jitkellmu dwar it-twelid il-ġdid u fl-istess ħin is-silta li nisimgħu fir-raba' ħadd tar-Randan hija biex ngħidu hekk kumment għal dak li se niċċelebraw fil-ġimgħa mqazza. Ġesu jirreferi għall-esperjenza ta' Mosè u l-poplu Ludi fid-deżert li huma attakkati minn srieb velenużi. Il-mulej jgħid il-Mosè biex jagħmel serpent tal-bronż u kull min iħares lejh ifieq. Kif Mosè, jgħid Ġesu, refa' s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuh bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Mela jekk fi żmien Mosè min iħares lejn is-serpent tal-bronż kien ifieq mill-gidma velenuża tas-srieb, Ġesu se jintrefa' bħala s-serpent li għati l-ħajja u kull min iħares lejh ikollu il-ħajja ta' dejjem. San George Preka fil-fatt għandu espressjoni sabiħa meta jgħid li fuq is-salib kien hemm taqtija kbira bejn żewġ serpenti, serpent li huwa x-xitan l-għadu tagħna l-bnedmin u l-għadu ta' Alla, u s-serpent li jġib is-saħħa, mhux is-saħħta, is-saħħa li huwa Ġesu li huwa merfuh il fuq biex aħna nħarsu lejh u minnu nieħdu l-ħajja. Għaliex Alla ma bagħatx il-libru fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Għax Alla hekk ħabb id-dinja li bagħat lill-Ibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Aħna nħarsu lejn Ġesu imsallab, merfuh fi ġbijat li għandna fil-knejjes tagħna, fl-isptarijiet tagħna, fl-iskejjel tagħna, fil-postijiet eżist tagħna, fid-djar tagħna. Ejjew inħarsu lejh u nitolbuh ifejjaqna mill-ġrieħi tar-ruħ tagħna għaliex hu huwa merfuh għalina biex ikun ta' salvazzjoni.